L-Oppożizzjoni Nazzjonalista, immexxija minn Bernard Grech, għamlet tentattiv biex tieħu l-liġi tal-IVF lura minflok il-qudiem. Dan għamlitu waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal konsiderazzjoni tal-abbozzi li saret it-tnejn wara nofsinhar u li matula ġiet diskussa fi stadju ta' kumitat il-liġi proposta mill-Gvern dwar l-IVF. Waqt il-laqgħa l-Oppożizzjoni resqet emenda li biha sansitra lanqas ridet li l-proċess tal-IVF isir meta ġie diskuss il-PGTM. Il-PGTM huwa proċess li jitħaddem b'teknoloġija avvanzata li jinkludi t-testjar għal kundizzjonijiet ġenetiċi serji li huma elenkati fil-protokoll li joħroġ mill-Awtorità għal protezzjoni tal-embrijuni. L-emenda li ridet tressaq l-Oppożizzjoni kienet se torbot idejn il-professjonisti mediċi u tieħu l-liġi tal-IVF lura minflok il-qudiem. Intkom qegħdin tgħidu jekk hemm riskju ma tistax tagħmilha. Kollox għandu r-riskju fil-mediċina, anke jekk tagħti aspirina, kollox, intom tridu tmorru lura għall-2012. Ma mhux talli ma tridux tiġu qudiem mill-2018, tridu tmorru lura għall-2012. Ma ħan nista' naċċettaw. Jiġifieri dan intkom qegħdin turu il-kuluri vera tagħkom, mhux talli il-kar kemm ilkom tgħidu tippontifikaw, mhux vera intkom konservattivi u tridu terġgħu tmorru lura għall-2012 u ma ħan nisaħħallukom. Il-Ministru għas-Saħħa rimarka li l-Gvern huwa kontra l-emenda mresqa mill-Oppożizzjoni li baqgħet tilab u fl-aħħar mill-aħħar ħarġet kontra il-PGTM testing. Kollox għandu alternattiva medika, fil-verità kull ħaġa li se tagħmel tista' jew tagħmel A jew B u intkom qegħdin tgħidu la tista' ssir A u laqas tista' ssir B, mhux qed tgħidu tagħmel dak li qabel aktar il-pazjent, qed tgħidu jekk hemm proċedura alternattiva, ma se tagħmel xejn. Mela hekk inti għandek żewġ mediċini biex twejqa pazjent, m'intkomx qed tgħidu tuża l-aqwa mediċina, ma tgħidu għax hemm alternattiva la tuża t-tajba u laqas tuża l-inqas tajba. Allura din ma tagħmel sens. Intkom qegħdin tgħidu ma tistgħux tagħmlu proċeduri ta' IVF. Fl-isfond ta' dawn l-argumenti b'saħħithom min-naħa tal-Gvern, il-membri tal-Oppożizzjoni fil-Kumitat Parlamentari ħarġu anki jagħmlu xi telefonati u mbagħad irtiraw l-emenda mresqa. Bil-liġi tal-IVF proposta mill-Gvern kif imwiegħed fil-manifest elettorali Summit Jum ta' Gvern Laburista ġdid, aktar persuni jistgħu jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. Dan se jkun jista' jsir mhux biss permezz ta' testjar li jsir mhux b'kapriċċ iżda biex jeżamina għal kundizzjonijiet ġenetiċi serji li jistgħu iwasslu għal mewt f'qasir żmien wara twelid, iżda anke biżieda ta' ċikli mingħajr ħlas fost l-oħrajn. Minnaħa tagħha l-Oppożizzjoni inqabdet li ma kinitx tafx qed tgħid fuq il-liġi meta Bernard Grech ma kienx jafx fihom il-liġi tal-IVF u l-protokoll propost li tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra ta' Rappreżentanti. Dan għax dak li talab li jsir Grech, il-polar body testing, jiġifieri it-testjar fuq il-bajt, huwa diġà propost u mniżżel fil-protokoll. Wara li kien tkellem Grech fil-Parlament, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar is-saħħa, id-Deputat Nazzjonalista Stephen Spiteri, mar fuq ix-xandir nazzjonali u qal li l-Oppożizzjoni hija kontra il-PGTM testing fil-maġġoranza tal-każijiet. Din il-konfużjoni fil-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista ġiet deskritta mill-midja indipendenti bħala waħda tal-ping pong.